Żgur li aħna l-kaċċaturi u n-nassaba u anke l-ambjentalisti magħna jafu fejn qegħdin. Aħna mhux noqogħdu nilagħbu fuq naħa fuq oħra, ġifieri jien ġejt ikkritikata x'ħadd pożizzjoni favur il-kaċċa u l-insib. Naħseb hemm affarijiet oħra x'iridu jsiru f'dan ir-rigward. Jien kont il-Prim Ministru li żitt il-multi u għalaqt ukoll l-istaġun tal-kaċċa meta kien hemm bżonn. Naħseb ukoll il-mod ta' kif qed jiġu implementati mill-qorti il-liġi dwar il-multi hija drakonjana ħafna u naħseb li wasal iż-żmien li nerġgħu nirriveduhom b'tali mod għax ma jistax jkun illi kull persuna tkun ittrattata, kull kaċċatur ikun ittrattat b'dan il-mod mill-qorti. Ovvjament ma nistax nikkritika l-qorti f'dan kollu, ma naħseb li jrid ikun hemm iktar razzjonalità fil-mod ta' kif ikun hemm il-multi fir-rigward tal-kaċċa u tal-insib.